it ta' fil-ħodu b'diet il-kompilazzjoni brabta, brabta ma l-arrest ta' disa personi miex li jimbi ruman ta' flus u involviment f'organizzazzjoni kriminali. L-akkużati seba maltejn u zewċ rumeni ġew arrestati f'operazzjoni konġunta minn diversi ta' tal-Pulizija polizija fl axarjem brabta ma ċirku ta' prostituzzjoni permezz mezz ta' nisa li kienu jenġiebu minn barra. L-ewwel xhuż fis-setuda ta' tlieta kienet fajla mill venezuela li spiegħat kif kienet ta' feżat x'kienet se tagħmel f'Malta wara informazzjoni minn kollega tagħha waqt li kienet għamlet xi snin tajx fil-Kolumbja. Ixħedet xedet kif ġiet f'Malta ma' ħabiba tagħha bejn Marzu u Mejju li għaddew biex jaħdmu fil-prostituzzjoni wara li kienu saru arranġamenti neċessarji biex jivvjaġġaw mill-Kolumbja et fajla xedet u kol kif għada li waslu f-pajizna il-taqaw ma minni meċi fejn li l kif u ma kienu se 55% tal-liħ li għamlu bil-komplement imur ant rqant minni kif il-klienti tan nisa kienu jħalsu 50 euro l-kull nofsi għases biex xut kienet tiġi mitkelma kif jħtijġu klienti tajbin għal li għamlu l-flus u jkunu jistaw jirritorna u lejn darom. I kif kien kolla ma l-erba klienti kuljum u b'kollox kienet t sa' 1700 euro, inklus it-tips. Spiegat kif ma kienu x jaħdmu ħin iżda kienet tibqa' għaddejja sa' tkun tiflaħ fil-waqt li kienet tiġi informata permezz ta' WhatsApp biex tiftaħ il-bib lill-klijenti. Kif jidħol il-klijent kien jiġi mistoqsi x ta' servizzirit u jibqa' skont jekk ċettax Wara l-klienti kienu jintalbu jħalsu bi b'flus kontanti li jitħallew fuq mejda biex joħodhom minn kien imexxi iċ-ċirku kriminali. Għal il-mara qalet li kienet ħalli anke l-persentax tagħha fuq il-mejda biex ikun ivverifikat li ħadet kemm suppost, dan it-tieħed ukoll ajra l-somma ta' 750 euro biex setgħet tixtri mobile. Min barra hekk, qalet li kienet tiġi mġiela tħallas 25 euro kuljum jew 750 euro fix-xahar tal-li kienet ittuqod fl-appart appartament waqt li kella d-dejn ma minn kienet imexxi minħabba li kien il-passaġġ biex tiġi Malta. B'kollox qalet li ħalset lura ma' 3850 euro. ix zidet żidet tispjega kif l-appartament fejn kienet toqgħod kellu tlet kmamar l-klijenti u erba' qatt fejn kienu jorqdu u jżommu l-affarijiet personali tagħhom i komplet li sal-ewel ta' dan id-dejn ma' minni meċi kien telara 5000 euro, ma' dan u kollu il-an askenet irċevid dak l-ammont mis xol taħħa. qalet kif xtaqet li kolla l-frus biex tkun u biex tħallas operazzjoni li l-binta. Matur is-seduta xedetu koll kolumbijana ta' 20 sena li tat dettalji simili ħafna.